Santo. Amen. E grazie a te, Signore Gesù Cristo, in una battaglia, ora dal tuo Spirito Santo, tu ma con il cuore. E io dal momento. E io quando il calma di Gesù, uno speciale l'uomo, compri Turina, e realtà della Iatana. E io dal fumo la Signore, me ne ridi stai in sé, al contrario. Il clim fiera non basta pazienza. Da quei momenti, dal bacio del fuoco, di tua rabbia, lo si biete, shawat, clim fuori. ورياتي يا يسوع يا قلب كله من نبيتي تعيتي كله يسوع يا مولاي الجنة اللي تلفت والفان البعض اما فو كله شي يسوع يا شريس وفنديتك دي انت كله كتيبة وخنينة خبك مولاي خبك فو كله شي من لوم اقوتين بالعنونة مقصتيك ما نتنبش قطو قطي الزيت ولا مور فيدالي نتنك استنى عرب ده كله اللي داري وقال فتنا إهنا لينا على ليستا كله شافرنا نبيتنا يوصلنا على حياة ليهم مولاي غنينا كريستو غنينا مولاي غنينا نيتون هو لنتي تايتنا الفيديو عملتنا وليتا دو دي في تيك خارز بتي بليل وليتا زيستيك مش دو كل اللي يمنو في كريستو يكونو خلصة تساوي يكسب الورطة ديم ببنين جس كريستو سيدنا اليوال هم يكيشو سايتا في مكين مال سبيدو سانتو الديم تا ديم نوتو بليتا
Il-mulej ma'ku qarim il-Vanġelu skont San Luka. Ta' kien żmien Ġesu qal parabola li d-dixxipli tiegħu. Jista' ma jmexxija ma ieħor mhux itnejjaw fil-ħofra. Id-dixxiplu mhux aqwa milli m'għallem tiegħu. Imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħalli m'għallem tiegħu. Għax tara d-dibna fajn huk u ma tarax it-trafu li għandek fajnejk inti. Kif tista' tgħidu lil-huk? Hi. Ejja naħilek it-tibna li għandek fajnejk. Meta m'intix tara trafu li għandek fajnejk int. Jaħwiġ bihom. Neħi l-ewwel trafu minn għajnejk int. Ħalli mbagħad tara sewwa kif neħi t-tibna minn għajnuk. Il-kelma tal-mulej. Ġesu jkellimni fuq, kellimna fuq. It-tibna u trafu. X'differenza. U Ġesu qed jgħid innhom. Mhux aħjar l-ewwel tneħħi. It-trafu li hemm f'għajnejk. Biex imbagħad kont tista' tneħħi. It-tibna li jenfajnok. It-traf. Problema tana hija li ma nindunawx li għandna trafu f'għajnejna. Ma tindunawx bih. Int kun konvint li tant qiegħed tara ċar. Il-trafu l-qas biss jgħaddilek minn moħħok li qiegħed f'għajnejk. U ħsiebek fit-tibna li hemm f'għajnok. Hija fil-karattru tagħna li aħna biex niddefendu lil nfusna biex niskużaw in-nuqqasijiet tagħna biex niskużaw in-nubiet tagħna. Inkollu nippuntaw sugħajna. Għax dak jagħmel hekk u dik qajma u lieħor. Xinu it-trafu tiegħek. Ara xinu it-juvija tiegħek, il-waqgħat tiegħek, it-tnub tiegħek. Min hemm irridu nibdew kollox. It-tieni prinċipju li Ġesu llum kellimna fuq huwa jista' għama imexxi lill-dama ieħor mhux itnejqgħu fil-ħofra. Tafu kemm bil-mod anki kif nitkellmu mal-oħrajn il-pariri li xi kultant nagħtu m'iniex qed ngħidalikom. Il-pariri li aħna nagħtu għax m'intix qed tara ċar
għax kikku ma t-kittkellim xek. Taħfer, u ma l-għad xtaħ, jek jom osu kolli t-mur taħfer. Patijilu. It-tifla da kem t-tġilet mimma raġel, u t-iġi d-dar u naċċetta d-dar. U niftaħ il-ferita u kompli ngħidu lha iktar. Qed tkun waħda minn dawk l-omja li qed tgħin l-amat li għandha t-tifla. Għax m'intix qed tkun ċar, m'intix qed titkellem kif iridna Ġesu. Ħuti, ftit sentenzi żgħar li Ġesu għalilna l-om. Imma fihom ħafna ħsieb, ħafna riflessjoni. Aħjar tara t-travu li għandek f'għajnejk minn it-tifla li hemm f'għajnuk. Slimalik Marija, bi grazzja mbija mulej bijak. Bir ta' inti fost nisa. Birek il-frott tal-ġuftijak ġessu. Attisa Marija Malla. Itlopalina mit-imbin. Issaw fussina tal-lawtar. Amen. Nato. All-offertor. Sacrificio da salire, dal momento frutta in alcol, e sfure di utolta puglio, o lei fede, e nati hai timire, o lei fede, ma dal mopso l'imbì, o lei fede, Aune rida ti dall'ardan a ogni mule a ogni se mi nandaurule in alta birakit mule alla kollu għax fi ġubijtek tajna l-ħob t-edin u frulek. Frutta l-għatu xoħlu l-nidin li minnu s-sila li jina l-ħob s-tal-ħajja. Birek, għalla, għal-tija. Birek jint mu li għalla tal-ħob n-kol. Għax fi ġubijtek tajna l-imbijt li jina u frulek. Frutta d-dili għu xoħlu l-bnidin li minnu s-sila li jina l-xor tal-ħob. Għalla, għal-tijem, il-għana ma li għalla taħna. Uħm li unijt ma uħtijimek. U għam il-kun jħuġu da sakrifiċċju. Nisirin għafrulek. Nantafna għaj mizunijt. Nubti għaj, nerjini.
It-tolbuħuti sabiex dan il-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Misir u li jista' kollox. U għalla minnek ġej slim tagħna. U rabta ta' għadna miegħek. Għamil ibdin l-offerta nagħtu ġie kif jixtaq il-kobor tiegħek. U li nħossu ruħna moqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qadis. Bi-Kristu, Sina. Il-mulej ma'kom. Nerfu qlubna l-fu. Nisuħaj il-mulej għala ta'na. Sewa uxira ta' s-sew mulej misil qadis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġij ta' salvazzjoni ta'na li dejjem u kollu b'kien nirodu l-ħajr. Għat li xejma teħtiċ jittifir tana, inti joġbuk tatina l-grazzja biex minn qalbna rodu l-ek ħajja. Għaxek il-ġih li natuk ma jizid l-ek xej fik il-nifsek, imma li jenna jiswinna salvazzjoni b'ġesu Kristu. Għalek nissibu ma t-tajja tal-anġi, u b'ferbir n-fahruk, un t-tennulek. Għadis, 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 u li għalla tal-eżeċti, smawitu l-għadlu mija bil-glorja tijak, U sanna f'loni ta' smawiet. Mbirek minn ġej f'isem il-mulej. U sanna f'loni ta' smawiet. Għadis ta' sewint mulej. Ntilaj ta' kull dużija. Għaddis għalek nitolbu b'dawn l-offert. Bil-barka tal-ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem. Meta kien sejjenata biex merajt nibati. Għal-ħobs, għat-il-ħajr, għasa. Tali disċipli tiegħu qal. Ħudu. U kullu l-kol minn dan. X'tagħmel għaj ġis. Tali disċipli tiegħu qal. Ħudu. U xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kanċi tat-temmi. Tal-parti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demi xejri tal-ikum huwa l-ħafna. Għall-maħfra. Tat-tnobiet. Għamlu ta' tifkira din.
bit-baġija nubintan għal-tawg tatini għakol uġiħi l-passjoni għajxa tijaw uġiħi l-passjoni għajxa tijaw uġiħi l-passjoni għajxa tijaw għandi l-ħaġ għal-ħawija tatini għakol مش محبب مر من دي لوقت يا دي خايتو على بيبا دام المستيرو تالفيدي تال ونهابرو موتيك مولي ونشاندرو بالفعل او من تيك نستناوك سما تيجي بالكار وعليك كانو نملو تان تفكيرا تالموت او من تسينا جسو كريستو نفرو لك مولي الخبز تاهاية والكانجة تا سالفاتسيوني نردو لك خايتا ليوج وقت الأنا وتيمك مش نعطوك اتشو كنت أنا نطولبو الاسبيرتو السانتو يقعدنا وجسم ويهد لينا لنهدو زامن الجسم ودعم تكرس افتكر مولي في كنيسية تيك مشاهدة ما تيني أقولها وتقف المهبب لمكين مال بابا فرانشيسكو Malaċis uftana ċars, s-uf Joseph li għetjienu s-saċerdotu u l-ministri tijak kolla. Ftakar u kol-futna li raqdu bitama ta' għawmin, ftakar f-mietin kolla. Dakħan u kudimek f-daw ta' s-seb tijak. Xajna li nanku għanna tubuk. Għatina u koll l-wir tal-għajja ta' dija. Primki ma' Marija l-veċ l-għadzu ma' l-għomna, San Giuseppe. Ma San Paw Messina, ma l-Qaddisin, protetturi tana, li jiex bil-biberija tijek sa mil-bidu ta' d-dinja. Amen li maħħom infaħru un sabuk, ċesu Kristu. Emrek. Bi Kristu. Ma Kristu fi Kristu. Jiena tani li għanna missili tista konnax. Fil-mkiema l-Spiritu Santu, kul ġil u gloria, għal-dejjem. Tadejjem. U fl-imkien nitolbu talba li għallimna ġesu stess. It-talba tal-missena. Missena li jinti f-ismawiet jitqates ismek. Tiġi santnatek. Ikun li trittint kif fis-sema ekda fl-art. Obsna ta' kull-jum għatina l-lum. Affrinna d-nubietna. Bħalma naffri minnu għatijalina. La teħħanix fit-tġrib, zda l-istan n-teni. L-istan n-togħuq mulejn n-kultani. Għatina fit-tjiba, unina tijak il-bħġi f-zminna, biex n-kunu fil-sa d-emmi d-nubu mħarsa n-kullin kwiet. Aħna li n-istennew u n-ittamaw, il-enu il-bċja ta' Salvatur tagħna ġesu Kristu. Mulej ġesu Kristu lejt l-apostli tijak. Għalilkom mislim. Natikom mislim tijaj. Tħaris li jidnu bietna. Zdaħaris li jifidi tal-knisja tijak. Għatijas li mulaqda li jinti trid fija li teħxu s-santa. Għaddejem ta' dejem. Il-baċi tal-mulej tkun dejem għakom. Ossu il-baċi ta' ġesu. U għadwar il-ħraj. Il-ġisem fil-kien mad-dem ta' sidna ġesu Kristu. يكون يسوعنا سيدنا نبيهم الحياة تديه آمين خروف تالنا لتنخي نبيه تدنيا هنا لينا خروف تالنا لتنخي نبيه تدنيا هنا لينا خروف تالنا لتنخي نبيه تدنيا أتينا الباج ولي جيسو كريستو نطلبك لدينة أربينا بالجسم والتمتلك ما تكونش تكون دانا ليا استفيننا نتيرك تكون ليا الحاسين وفن تروحي Ġesu, dam ġesu, dan l-ħaruf tal-na, dan u għadak li neħidnu bejt tal-dinja, mulli ma jistolix tu għadak t-saqf tijie, izdejt il-mawada, u roħi l-kunfe. Ġesu, ta' Kristu. Amen.
anima ta costata Christos, passione da Cristo sapa. O Gesù anime smani, e piaghi ti cabini, aline at in fred menek, un lato asina maresta, che sia da me un ti segnale, che guadane che ani, che malangelo a ti sentire, un farc, a lei è un tatea. Amen. Iena mitne mnida, in jetet fidei che uomo immacolato, e lo è dieta, ma mo dia ti. Iena nicio adensata. Mi decidi le nemici uare Gesù Cristo da me, e in abe, Maria. Iena nati mai. E che usbo abada benarta le mi fa Gesù. A me la dia mi stare attenta alla sbiglia andu alle mia bolle. Zomi al dia fil al psafia ti. Becchi con il San Opel Gesù e le donne emblem mamma perfetta di te. Maria, viene a nafta completamente l'inusilile, Gesù e Roma, Giti, anche l'interiore, con l'esteriore, o anche il valore da Gita, la zionietta e battiata. Che Oshbok, Amelie e Nabda Clien da Clianti, con Deon Oshbok, Halini con fil alpe immacolata, un via nella di strumento vedete, scomi stanate, per gloria all'anima, e anche da, una e due in Gesù. Assenne fedemo nel male oggi mi costante Gesù. E in bisch atmanata albi nella eternina mi abbatia. Finché mia gonna immacolata. Inclidiem ta me rida talla in enat mia per consacrazione perfetta di Gesù. Che foffre in il suo spirito l'alla messia. Alhaia tatinia. Amen. San Michele Arcangelo.
immediatament wara nagħmlu ħinza ta' adorazzjoni. Mur inti titma' lill-fidili tiegħek u tgħixhom l-ikel tal-kelma tiegħek. U bis-sagramenti tas-sema għamel li bis-saħħa tad-donja kbar. Mogħtija lilna minn ibnek l-Aziż, aħna nimxu l-quddiem sa ma nissiebu għaldejjem jew fil-ħajja tiegħu u li jgħixu salta għaldejjem tal-ejjem. Il-mulej magħkom, imbirku l-mulej, nagħtu għall-ewwel għall-adorazzjoni. Sismek tiġi santnatek ikun li tritint kif is-semejda fl-art. Slim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa bidek il-frota ġuftija ġesu. Jiena nemmen fallawiet il-missili jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. U ċesu Kristu bna wieħed sina li kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu. Tulet Marija Verġni bata ta' tilħaq ta' Ponzju Pilatu sabuħ, mietu difnu, nżel nilbu ma' tilet jum għame belewiet tal-afżmawiet. Jiet ingħata li min tal-msilis ta' kollox. Minn hemm għandu jiġi jiġi biex jagħmel ħaq minn ħajjin u mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin fil-Maħfra tal-Nubijiet fil-qama mill-ewiet. Fil-ħajja ta' żmien iġej. Amen. Is-sira tiegħi jiena nofrilek il-ġisem, kemm ir-ruħ divinità. Ta' ibnek l-Aziż sina Ġesu Kristu. It-tpatija n-nubi tagħna u għal dawn tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. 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 Sira tiegħek jiena noffrilek il-ġisem, it-tem, ir-ruħ divinità. Ta' jibnek il-Aziż sina Ġesu Kristu. It-tpatija n-nubi tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu.
ġi l-passjoni ħarxa tiegħek. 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 Għall-morta kollha. Issir Eter, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità tajjibnek il-Ażiż sidna Ġesu Kristu bit-tpatija nubiet tagħna u għal dawn tad-dinja kollha. Ġi l-passjoni ħarxa tiegħek. Ġi l-passjoni ħarxa tiegħek minnha lilna u għall-morta kollha. Ġi l-passjoni ħarxa tiegħek. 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 Għall-qrabatna. Missier Eter, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità tajjibnek il-Ażiż sidna Ġesu Kristu it-tpatija nubiet tagħna u għal dawn tad-dinja kollha. Ġi l-passjoni ħarxa tiegħek. Għall-qrabatna. Ġi l-passjoni ħarxa tiegħek. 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 Alleluja tal-Purgatorju. Issir Eter, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità tajjibnek il-Ażiż sidna Ġesu Kristu it-tpatija nubiet tagħna u għal dawn tad-dinja kollha. Ġi l-passjoni ħarxa tiegħek. U alleluja tal-Purgatorju. Ġi l-passjoni ħarxa tiegħek. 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 Qadis Alla, qadis qawwi, qadis immortali, ħinna lilna mad-dinja kollha. Qadis Alla, qadis qawwi, qadis immortali, ħinna lilna mad-dinja kollha. Qadis Alla, qadis qawwi, qadis immortali, ħinna lilna mad-dinja kollha. Mulej Ġesu, ħallina ngħidulek grazzi. Ħsiebna, kemm tipprovdilna, kemm tħarisna, kemm tħobna, kemm tagħmel minn kollox għalina, kemm tanqes għalina mal-missieri, kemm tiddifendina kontra l-qawwa ta' tlamejt. Grazzi Ġesu. Thank you.
ħadem infusna, berekna, għadisna, ġeddidna fl-emozjoni lejk, għanna ġawħadam jak. Nitonu. U għalla li fl-dan is-sagrament għal-ħagġem, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tijak. Għatina nitonu kli minn monisteru tal-ġisem Ek neħossu fina blajeda dak li repetinna fil-matija. Li diħiġu s-satta. Għaldijem ta' dijem. Gloria in the sea.
وللابن وللاسبريت السانتو. المولي معكم. يبارككم على ليست كل شيء مسير. وللابن وللاسبريت السانتو. من الريد يستيبقى يتلعب في سكين.